Bella konna qegħdin jonu bil mara t-tnejn. U f'da għada omna t-tnejn fl-istess ħin tela. Xrieħa ta' aw. Qed li hu nxommu l-xulxin. Xommu l-xulxin. Eżeġel. U qed li ma nafx tonna draw taħt is-sodda bit-torċ taf kif u tipprova ssejb. Process, attività kbira, eh? Ma ġalet kurri għattu. Lej jena jek għazni kif ġrat li jembarra, Tmur il-mara għax kien hemm il-xugaman gozz, tiftħu u l-qattus, apparentament, biex probabbli xi ħadd minnha sakru, sakrita għaxin il-qattusa tajja mara, fil-kamra tal-banju, u l-qattus użaħ bħala ketliter, imma il-sena fija l-biċċ tax-xogħol, illi għattitu. Il-repjat Jamilili, bitta pittar kċina Il-repjat Imma jinti kif tiftu Unbillej, nixrop unirfsu Kif fetħitu Festa Festa l-win Stajt, dim ta' motiħor Stajt, xallejt izmin jaddi Palħabib għanda għababa tijek ta' Kul konna netilqom id-dar Umbat jibjat Konna netilqom id-dar Jena kiku biexu għamam kollox Ġifri l-ewel ħaġa kif omna dal-għodu dak kien il-good morning Good morning Smelly morning Dak huma l-perkaċċi li kollok għattus għabib tijek Sellim il-poppi minna